X'inhu budget? Budget huwa pjan bil-miktub li jgħinek tkun taf kemm għandek flus deħlin u juri fuq xiex għandek bżonn tonfoqhom. Dan jgħinek ukoll iżżomm kont ta' dak li qed tonfoq. X'ikun fih budget? Fil-budget tiegħek inti taqbad id-dħul tiegħek kemm flus deħlin u minn fejn ġejjin, pereżempju pagi jew allowances, u l-ispejjeż tiegħek kemm flus tonfoq u fejn qed tonfoqhom, pereżempju fuq kontijiet, fuq l-ikel u l-miżati tal-iskola. Għaliex għandek tagħmel budget? Huwa importanti li tieħu ħsieb il-flus tiegħek sabiex inti ma ssibx ruħek tistenna l-paga li jmiss. Tnaqqas l-istress tal-flus u tibqa' minn fuq fir-rigward tal-pagamenti tal-kontijiet tiegħek. Tħallas għall-affarijiet li għandek bżonn bħal ikel u l-kont tad-dawl u ilma. Tħejji ruħek għall-emerġenzi u spejjeż mhux ippjanati. Iġġemma xi ħaġa speċjali. Tidderiġi flusek fejn l-iktar u importanti. L-Bagitjar huwa qatt ta' bilanċ. Is-sigriet biex iżomm għaddej minn jum għal ieħor waqt li tilħaq ukoll għanijiet finanzjarji huwa li tibbaġġitja u tibbalanċja l-bżonnijiet tiegħek ma' xewqat tiegħek. ċerti bżonnijiet huma aktar faċli biex tidentifika. Biex tiddetermina malajr id-differenza bejn dak li trid u x-xewqat, aħseb f'dak li għandek bżonn biex tkun tista' tgħix. Post fejn toqgħod, ħwejjeġ biex tilbes, u ikel u ilma biżżejjed biex iżomm saħħtek. Dawn huma l-affarijiet elementari li għandek bżonn biex tibqa' ħaj. Huma indispensabbli. Min-naħa l-oħra, xewqa hi kull ħaġa oħra. Għalhekk meta tibbaġitja, importanti li tagħmel l-għanijiet u l-prijoritajiet tiegħek li jistgħu jinkludu għan li jsir fi żmien qasir biex tkun tista' tħallas id-dejn jew tixtri tagħmir ġdid. Għanijiet fit-tul li tipikament jinkludi pjanijiet għall-irtirar, l-għas ta' dar jew għajnuna lit-tfal sabiex jibdew xi ħaġa, pereżempju negozju waħedhom. Meta tagħmel l-għanijiet finanzjarji, aħseb dwar kemm għandek bżonn iġġemma u għal kemm żmien. Għan b'terminu medju jista' jkun li tmur xi cruise jew iġġemma l-ħallas ta' karozza ġdida. L-għanijiet ċari huma dawk il-miri li qed taspira għalihom u li jgħinuk tibni l-pjan tiegħek. Meta tissettja l-għanijiet finanzjarji, aħseb dwar kif se twettaq dan it-tfaddil. Żomm mal-budget. Li jżomm ma' budget għall-ispejjeż ta' kuljum huwa parti essenzjali mill-ħajja fl-istadji differenti taċ-ċiklu ta' ħajtek, inkluż l-irtirar. Dan jinvolvi li tagħmel lista ta' spejjeż kollha u tqabbilha mat-tul tiegħek. Huwa importanti li żomm kontroll ta' flusek sabiex ma tinqabadx f'sitwazzjoni li tgħix bl-eżatt minn paga l-oħra jew mill-benefiċċji soċjali għal ieħor jew minn ċekk tal-pensjoni għal dak li jmiss. Tnaqqas l-istress finanzjarju, iżżomm kontroll fuq il-kontijiet. Tħallas għall-affarijiet li għandek bżonn bħal ikel u kontijiet kurrenti. Tkun ippreparat għal emerġenzi u spejjeż mhux ippjanati. Tfaddal għal xi ħaġa speċjali. Flusek timmirhom lejn dawk l-affarijiet li huma l-aktar ta' bżonn. Tissettja l-għanijiet biex bekk tkun tista' tgawdi aktar l-affarijiet sbieħ tal-ħajja. Uża l-ÇEMMA Budget Planner. Ser ikun hemm żminijiet fejn ser tistaqsi fejn marru flusi llum. Infaq 30 euro u kważi m'għandi xejn xnuri fejn marru. Fil-fatt huwa faċli li titlef il-kont fejn marru 5 euro lawn u 5 euro len. Mod wieħed kif tkun taf fejn qed imorru flusek huwa billi żomm djarju tal-ispejjeż. Għodda importanti li għandek tuża hija il-planner tal-budget. Għatta 10 minuti kuljum biex iżomm rekord tal-infiq fuq il-planner ċEMMA tal-budget tiegħi. L-aħjar mod li tamministra l-finanzi tal-familja huwa li jżomm budget fix-xahar. Dan jgħinek tifhem id-dħul u l-ħruġ tal-flus. Jurik jekk hux qed tonfoq inqas jew iktar milli tiflaħ u jippermettilek iżżomm bilanċ bejn dak li qed tonfoq u dak li qed tfaddal. Biex jirnexxielek tagħmel dan, uża ċEMMA Budget Planner biex tkun tista' tagħti ħarsa mill-qrib lejn id-drawwiet finanzjarji tiegħek ta' kuljum u tagħmel dawk l-għażliet realistiċi ta' fejn trid li jmorru flusek. Biex jirnexxielek tagħmel dan,
Iddeċidi kemm ser iddum iżżomm rekord tal-infiq tiegħek. Minimu ta' ġimgħa. Ġimgħatej jekk tirċievi l-paga kull ġimgħatejn, kull 4 ġimgħat jekk titħallas fix-xahar. Żomm rekord ta' dak kollu li tonfoq. Wara li jispiċċa l-perjodu taż-żamma tar-rekord, tkun tista' tara fejn marru flusek. La darba tidentifika fejn sejrin flusek minn jum għal jum, il-pass li jmiss huwa li tagħti ħarsa fejn sejrin flusek minn xahar għal xahar. Aħseb fuq fejn sejrin flusek kull xahar. Affarijiet bażiċi fil-ġimgħa bħal ikel, merċa, trasport, kontijiet regolari bħal kera, elettriku, ilma. Spejjeż annwali bħal assigurazzjoni tad-dar u tal-karozza, reġistrazzjoni tal-karozza, spejjeż fix-xahar fuq internet u l-mobile, spejjeż ta' mediċini skont x'inqala, rigali ta' flus lil uliedek jew neputijiet, spejjeż mhux mistennija bħal magna tal-ħassil tal-ħwejjeġ, televiżjoni jew is-sistema li saħħar l-ilma, spejjeż għall-annimal domestiku u kontijiet tal-veterinarju, manutenzjoni ppjanata jew mhux mistennija ta' darek.